Kaxkar bil-karozza għal diversi metri, inċident li seta' kellu konsegwenzi ferm aktar gravi. Żagħżugħ ta' 19-il sena weġġa' ħafif wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fejn inqalbet il-karozza li kien qiegħed isuq ftit passi l bogħod miċ-ċimiterju ta' Ħallija. Net News huwa infurmat li l-inċident seħħ għal ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar, meta karozza li kienet qed issuq fid-direzzjoni mill-Mosta għal Ħallija marret wrong side u laqtet 4 karozzi. Il-karozza nqalbet madwar 50 metru lil minn fejn seħ l-impatt mal-karozzi l-oħra. Fil-post marru pulizija, membri tal-Protezzjoni Ċivili u ambulanza mill-Isptar Mater Dei fejn persuna ittieħdet l-isptar biex tingħata l-assistenza medika. Il-kareġġjata fid-direzzjoni tal-Mosta kienet magħluqa għal xi ħin u kawża ta' dan inġema ammont kbir ta' traffiku fiż-żewġ direzzjonijiet ta' triq. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.